Fil-Kalkara ġew installati 15-il stand f'postijiet differenti fil-lokalità li se jagħtu informazzjoni dwar il-wirt storiku u kulturali tal-Kalkara. Dan il-proġett ġie finanzjat minn fondi Ewropej grazzi għal programm Leader li fi kliem is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi jagħmel il-fondi mill-Ewropa aktar aċċessibbli għalina kollha. Dan il-programm issa qed iwassal ukoll għal tisjieħ tal-prodott turistiku u l-wirt kulturali ta' pajjiżna. Dan huwa proġett li juri kif fondi Ewropej permezz ta' dan il-programm jitwaslu aktar fil-komunitajiet u nkomplu naraw li narrikkixxu il-valur storiku tal-lokalitajiet tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għal Volontarjat Clifton Grima sostna li dan il-proġett huwa prova ċara li meta s-settur tal-volontarjat jingħata lodda dejjem ikun hemm riżultati pożittivi. Fakkar li tnieda wkoll sit elettroniku ġdid minn fejn wieħed jista' jaċċessa informazzjoni dwar il-lokalità unika. Fatt naraw kif għaqda volontarja ingħatat fondi permezz ta' fond mwaqqaf mill-Kunsill Malti responsabbli mis-settur tal-volontarjat li permezz tagħhom dawn il-flus seta' taċċessa l-fondi Ewropej.